Fuq il-bjut, matwieqi, mal-galleriji, kull fejn tħares tara l-bandiera ta' pajjiżna, il-bandiera ta' Malta, tperper bajda u ħamra bi kburija fi żmien meta n-nazzjon qed jiffaċċja emerġenza medika li żgur ħadd minna qatt ma għex qabel. Minn Għawdex sa' Żurrieq, minn Mosta sa' Ħalaxaq, f'kull rokna tal-pajjiż tul il-jum tal-ħadd deru jittajru l-bnadar ta' Malta b'sens ta' apprezzament lejn dawk kollha li qed jaħdmu fl-isptarijiet tagħna. Tobba, infermiera, carers, radioloġisti, anestetisti, tal-ambulanzi, security porters, il-professjonisti u l-impjegati kollha li jaħdmu fis-settur mediku. Ebda distinzjoni bejn banet u każini, ebda distinzjoni ta' kuluri, anzi l-oppost, lewn wieħed illi jaqgħad. Pajjiżna isellem lil dawn il-ħaddiema li huma frontliners fil-ġlieda kontra l-COVID-19 u li ħafna minnhom ilhom ġimgħat sħaħ maqtugħin mill-qraba tagħhom sabiex jibqgħu joffru l-aħjar servizz. U min m'għandux arblu fuq il-bejt waħħa l-bandiera ta' Malta mal-gallerija fil-waqt li kien hemm diversi tfal li għamlu tpinġijiet bil-kuluri tal-bandiera Maltija u li dawn waħluhom matwieqi bit-toroq jilbsu l-ilwien tal-bandiera nazzjonali tagħna. Kuraġġ Malta, flimkien nelbu din l-isfida.